Il-Fondazzjoni Mediterranja tat-Turiżmu qed torganizza s-7 edizzjoni tal-Mediterranean Tourism Forum, konferenza annwali bil-parteċipazzjoni ta' 30 pajjiż hawn f'Malta. Il-forum li din is-sena għandu t-tema The Mediterranean Brain iddiskuta l-futur tat-turiżmu madwar il-Mediterran permezz ta' 1000 delegat minn pajjiżi differenti li ġew f'pajjiżna sabiex jiddiskutu dan wara l-pandemija. Fil-forum qed jitkellmu diversi personaġġi li b'xi mod jew ieħor imissu mas-settur tat-turiżmu minn awturi sa negozjanti flimkien ma' riċerkaturi u politiċi. Dan l-avveniment qed iwassal biex bdew jinġabru idejat innovattivi sabiex jitjieb il-livell tat-turiżmu fil-ġejjieni fosthom bl-użu tal-metaverse u l-intelligenza artifiċjali. Fetħu id-diskussjoni l-Ministru responsabbli mit-Turiżmu Clayton Bartolo, iċ-Chairperson tal-Awtorità tat-Turiżmu Gavin Gulija u l-President tal-Assoċjazzjoni Maltija Lukandira u s-sidien tar-ristoranti Tony Zara. Il-Ministru Bartolo aċċenna kif it-turiżmu huwa importanti ferm fl-ekonomija globali għax jirrappreżenta madwar 23% ta' dħul madwar id-dinja. Id-diskussjoni referit ukoll għall-Istrateġija Nazzjonali għat-Turiżmu wara l-pandemija li ġiet varata biex tkopri l-perjodu bejn issa u l-2030. Il-kelliema f'dan il-forum qed jindirizzaw ukoll sfidi pertinenti oħra fosthom it-tibdil fil-klima u kif dan jaffettwa l-industrija tat-turiżmu.